Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nirringrazzjakom. Nerġa' nilqakom għal il-podcast tal-lum, flimkien mi għandi Kevin Mercieca. Mela, kif? L-inspjegabbli. Ma qabel l-inspjegabbli. Inti kellek programm ieħor u xek. Fuq il-favorite, u. Mod grazzi l-istedina, Sayan. Grazzi li ġejtu għalli. Prost ukoll ta' dal-podcast insegwih, prost lilek il-Mirko u l-komplement tat-tim. Xi ħaġa friska, naħseb u anke daw it-tip ta' suġġetti jiswaw kiena watch għal-jom, misterjużi u hekk ġifieri. U jqajmu ħafna interess. Aħna konet nagħmlu programm bażikament jismu l-inspjegabbli, kien beda xandar f'Ottubru 2024, u għamilna 39 programm. Provajna jisna missu ma' suġġetti li huma daqsxejn tabu, paranormali, li qajmu ħafna mistoqsijiet li mhux dejjem jisek issib tweġiba lihom. U nemmen li għalkemm dal-programm issa nkomplu issa f'Ottubru, naħseb li niżel tajjeb man-nies. Żgur li. L-unika speċi ħaġa li mussa nkompluh hija li peress li suġġetti ħafna minnhom konna mmorru anka fuq sfera aktar internazzjonali biex issib nies jitkellmu fuq is-suġġett u mbagħad barranin tkun diffiċli ħafna. Jiena xbajt nipprova nagħmel kuntatt ma' ħafna nies jiġifieri jirħila jkellmu kemm ma jiġux imbagħad għall-interview. Għax il-lingwa tagħna hija limitata għal pajjiżna u ftit barranin li jgħixu barra li jifhmuha. Għax kieku hemm fejn timraħ fuq is-suġġett. Bla dubju, hemm fejn tiftaħ. Ovvjament ma tiġi ġebbet ħafna, jien nemmen li tittara li tibqa' konsistenti, però jekk taf li mhux ssib ċertu nies li kapaċi jitkellmu fuq ċertu suġġetti, inutli qed ittekilhom għax mhux se joħroġ qisu is-sustanza minnhom. Ma qabel l-inspjegabbli kellek dak il-programm? Iva. Illum onestament tħossni stram għax sol dejjem intervista nies jien. Allura isek norma trid tħossok naqstram. Jien fil-medja ili 15-il sena, jiġifieri bdejt pjuttost seta' żgħira fl-2010 f'Lulju. Konna bdejna bil-programm Sfera. Niftakru dak il-programm, ejja. Dak iż-żmien konna bdejna fuq l-istazzjon F-Living. U l-idea kienet li jkun programm pjattaforma żgħażagħ. Jiġifieri konna nistidnu iż-żgħażagħ jitkellmu ma' esperti fuq is-suġġett u jaqsmu l-idea tagħhom. Xejn jaħsbu żgħażagħ b'mod kritiku. Mhux hekk. U il-programm kien dawn għaddej 4 snin, konna morna pjuttost tajjeb bih. Mbagħad konna għamilna programmi oħra fuq il-One, għax dejjem naħdem ma' tim ta' nies, fosthom ħilithom fuq il-ħiliet taż-żgħażagħ pereżempju, reazzjoni. Kert Poli, iva, nselli għalih il-Kert. Kert dejjem jisu baqa' jaħdem miegħi ħafna snin. Nselli ħafna liħ minn hawn. Jinteressa ruħu Kert, Iva. Meta kien għamilna discussion ta' out of body experience. Iva. Vera hekk interess. Fil-fatt bħala kidba tal-features Kert kien jikteb il-features tal-programm l-inspjegabbli, ġifieri għandu dak l-interess ukoll jisu ġenwin fis-suġġett fuq affarijiet misterjużi, affarijiet hekk li mhux dejjem issib risposta lihom. Mhux hekk, ovvjament. U mbagħad bażikament wara Sfera kompli hemm programm ħilithom, kien kif għadna ngħidu ġifieri fuq intervisti ma' żgħażagħ bħiliet differenti, kellna reazzjoni, kien fuq social experiments, pereżempju. Għax inti dak il-forte tiegħek? Jiena għallim tal-istudji soċjali, ġifieri jisu suġġett l-aktar li interessani huwa l-istudji soċjali, onestament. Dak huwa xi ħaġa dejjem jisu
nħobbu ħafna bħala suġġett. U nemmen li huwa suġġett dejjem ħaj, ġifieri dejjem ma tkompli titkellem dwaru dik li hemm sabiħ dwaru. Ta' social experiments il-programm reazzjoni kien interessanti għaliex tar reazzjoni tan-nies, pereżempju taħbi kamera fi triq xi ħadd taħħas ħażin, pereżempju tara n-nies jekk kienx hemm marjejnu l-persuna. U mbagħad tkun diskutu fuq il-filmat li naraw. U mbagħad sentendi dak iż-żmien law nbidlu l-affarijiet il-ġurnata kif jaraw xi ħadd accident boom kamera il-mobile. Eżatt, dat ngħidu 11 sen ilu pressa poco. Qabel 11 sen ilu kienu jiċemplu għadhom allaw kif jaraw xi ħaġa biex joħorġu l-mobile. Ekku. U mbagħad kien hemm il-programm attwali. Sejna qed naġġillek ftit jista' jkun naqbes xi programmi u hemmhekk niftakar fl-2019 kien hemm dik l-intervista ta' Norman Lowell li qajmet. Ħabib tiegħi hemm barra jgħidu. Konna qlajna anke multa ħabba dik l-intervista, spiċċat niftakar fuq il-programm Xarabank. Suppost freedom of speech u xejn. Jiena hekk nemmen, ġifieri dan vera dak li jgħidu huwa kontroversjali, dak iż-żmien kien kontroversjali, però dan għandu dritt jingħata pjattaforma biex jitkellem. Jiena bdejt niddibattilu fil-programm, ġifieri fejn ma bdejtx naqbel miegħu, jew fejn bdejt nara mhux qed jitkellem mod ġust, konti qed nesprimi ruħi, ġifieri ma qatx kif qalu ċertu dak iż-żmien ċertu gazzetti li jisni I gave him a leeway biex jagħmel li jrid speċi. Però l-awtorità tax-xandir kienet speċi qatata li dan għajjem ċertu kummenti li weġġaw ċertu faxix ta' nies. Fosthom persuni pereżempju b'diżabilità. Norman Lowell nafu kemm huwa voċiferu fuq ċertu suġġetti. Jien ovvjament fuq ħafna affarijiet ma naqbilx miegħu, però ma jfissirx li għax ma taqbilx ma' persuna ma tieħx ċans li jesprimi ruħu dwarhom. Ġifieri sejmu nitkellmu fuq il-freedom of speech, jew kella speċi. Mhux hekk le bnidem kontroversjali ħafna, ġifieri minn dejjem għal affarijiet li jisolaqat fil-laħam il-ħajju u għalkemm ma naqbilx miegħu ċertu affarijiet għandu tikka raġun fuqhom. Ġifieri minn da kollu jekk ta' sara hemm xi ħaġa tajba ma hemm ħafna ħażin mbagħad bħala ħsieb u hekk. Ekku. Fej, jekk ta' persona tkun estrema f'kollox dik il-problema, ġifieri l-extreme u dik il-problema ta' Norman Lowell, ġifieri li fuq ċertu suġġetti jitkellem mod oġġettiv, però mbagħad l-affarijiet imurtu di extreme. U hemmhekk fej jiżloq. Jibda bit-tajjeb tibda tgħid ostjan mbagħad jiżvijali fuq xi ħaġa oħra li tkun vera fucking outrageous. Eżatt. U għekka titkellem mod razzist, mod li tweġġ sentimenti ta' ċertu anka forsi nies vulnerabbli fis-soċjetà. Ovvjament se jkollok ħafna min jikkritikak. Però xorta. Ma tistax tikkritika as such. At the end of the day fl-istess globu, ġifieri. Ekku. Jekk ma laqtek xillum xi ħaġa ftaqtok għada jew naf. Eżatt. Ma tistax toqgħod tgħid alla xi dak diżabbli huwa xi nista' nkun jien nispiċċa b'diżabilità, ġifieri ma tistax toqgħod tgħid alla xi hekk u għax mhux. Bda bħal meta niċċajtaw naqra dark humor, n-nies mhux kulħadd ħajtara dik ċajta. Hemm min ħajkieħu għalih hija xi ħaġa ma tbagħad dark humor inti qed tipprova ddaħħaq b'xi ħaġa li hija ta' diżabilità jew jien naf xi ħaġa li qiegħda fil-kultura li ħatolqot in-nies. Allura tipo dark humor mhux kulħadd jaċċetta l-istess bħal x'ismu, ma hemm differenza u comparison. Iva. U xorta naħseb kif qed tgħid inti vera dark humor, però x'sa tagħmel tiċċensura allura lin-nies? Hemmhekk qed nispiċċaw ta'. Ġifieri. Hekk at the end of the day hemmhekk qed naslu. U dik perikoluża naħseb, ġifieri. Ħafna perikoluża. Ma rajniex issa tiftaħ kawża għax flok spjegala isma' aħna m'għandniex irrigation system bħal m'għandhom il-golf course biex is-sena il-ħaxxiq pas-sena kollha. Missa spjegala hekk u mhux ħareġ qallu ntellak il-qorti. Fimt, ġifieri hemm mod u mod ta' kif taħdem is-sistema. Jien naħseb li irid tkun hemm ċertu guidelines imma ma noħorġux mbagħad fuq l-estrem. Ekku. Naħseb qed ngħixu f'pajjiż demokratiku ġifieri kulħadd għandu dritt jekk rajt xi ħaġa jiena u rajt li ħażina, għandi dritt jiena nikkumenta fuqha. Ovvjament ma nistgħux kif tgħid inti, speċi xi ħadd wera xi ħaġa u aħna
forse xaħna wis sensittivi sa nispiċċaw il-dik mbagħad il-persuna, tipo. Nikkundannaw b'dak il-mod fis-sens. Innotajt ħaġa li bdejt nipprova nikkalma ċertu affarijiet. Fimt? U il-medja mbarra mbagħad tkompli tkabbarhom eżaġerat, toħloq diviżjoni, ma rridx inkun parti minn cancel culture għalkemm kelli teddida, spjegajtlek mhux ma nistax nitkellem, imma spjegajtlek kif kienet it-teddida. Ma tistax inti taħdem mbagħad pereżempju għax jintkellem tisma' jekk terġgħu tagħmlu għad il-biċċa tax-xogħol jien ħammexxi. Fimt? Huma eżaġeraw mbagħad. Allura dak kien hemm set ta' nies u set ta' nies jinstident il-daw ħadu għalihom, fimt, għabdu jattakkawni. Ġifieri ma tistax tikkuntenta l-ħadd, il-ħadd. Le. U tagħmel x'tagħmel dejjem sa tidher, ovvjament aħna kollha għandna l-bajis tagħna, però tagħmel x'tagħmel hekk tipprova timxi bl-aħjar mod possibbli, xorta sa ssib min jikkritikak u jgħidlek li kont biased, anke tagħmel il-100% tiegħek u tipprova ma tkunx biased. Le, jiena pereżempju, notajt ħaġa meta kont għamilt il-mistoqsija inti, meta għamilna l-inspjegabbli jiena meta dert fuq tiegħek. U inti tfajtilhom kerv qisu tipo jekk immaġinajtix jew kif kienet il-mistoqsija. Orajt kien hemm feedback għax dak miġnun u għax hekk u x'da, għax rajthom il-kummenti. Imma eżin jiena ġeneralment jekk tara l-kummenti tiegħi nkun qed ngħaddihom minn għajn il-labra. Għax dawn ma rawx li rajt jiena. Fimt jien esperjenza xi ħaġa, dak ma esperjenza ħiex, Mirko esperjenza u ma jemmin xorta, ġifieri mhux kulħadd l-istess. Dak il-filmat partikolari qed nitħax qed naħseb fih. Inti qed tirreferi għal snippet li konna qtajna fuq tal-UFOs. U raw kważi ma' 70,000 ruħ. Però jien nemmen mbagħad jekk inti persuna pubblika, kif inti wkoll, tittaċċetta li sa tkun kritikat. Ġifieri f'dak il-każ se jkun hemm min huwa xettiku u bħala persuna xettiku se jara stramba l-biċċa. Taċċetta kulħadd, l-opinjoni ta' kulħadd. Imma hemm min imur fuq l-estrem ukoll. U naħseb dik il-problema li meta jgħidlu personali jew għax imbagħad tweġġeġ lil dak li jkun. Attakka l-argument u persuna. Eżatt, kritika b'mod kostruttiv l-aħħar mill-aħħar. Però hekk kif bdejt inti qabel fuq ċertu suġġetti f'Malta għadna wis sensittivi. Ġifieri maħniex l-estisna li naħsbu out of the box, naħsbu b'mod kritiku. U dik nara problema. Jista' jkun għalxu fis-studi soċjali, jista' jkun il-mod tal-kultura ta' kif trabbejna u affarijiet oħra. Jista' jkun. Jien naf għax anki pereżempju meta jitlu l-barranin hemm kultura oħra differenti, allura meta tiġi tidħol kultura ġo kultura oħra ikun hemm kif naqbad ngħidlek. Ma jaċċettawx il xulxin n-nies jisom minn hawn. Iva, dik vera, però naħseb il-fatt aħna li gżira żgħira. Isna dejjem hemm dik il-mentalità kolonjali li allura minna nnifisha taffettwa anke il-bqija tal-popolazzjoni. Hemm l-aspett mbagħad ukoll li dejjem irid tkun hemm aħna kontra huma. Jiġifieri dejjem konna kolonizzati u għadna. Eżatt. L-Unjoni Ewropea fil-verità. Eżatt. Però dan kollox affettwa. Issa inti qed taqbad anke fuq il-barranin. Jien naħseb dan suġġett li il-politiċi ngħidlek qishom mhux qed jittakiljaw biżżejjed tajjeb qisna qed inħarsu wisq short term. Mela aħna kellna bażikament popolazzjoni li kibret b'ritmu maġġel ħafna f'qasir żmien. Speċjalment f'dawn l-aħħar qisu 10-12 sena. Mela bħalissa l-popolazzjoni jekk mhux żbalja ta' madwar 574,000, kważi 600,000 qed ngħidu. U għandek pressa poco 30% li huwa ammont kbir ħafna li huwa barranin. Issa jien id-diffikultà li nsib mhux għax hawn ħafna barranin, għax il-barranin għandna bżonnhom speċjalment ċertu xogħlijiet. Però irdu nħarsu in the long term fis-sens la darba jmutu il-Maltin dawk li huma il-baby boomers, ġifier dawk li twildu f'dak il-perjodu fejn kien hemm ħafna rata għolja ta' fertilità, rata għolja ta' twelid. Il-popolazzjoni Maltija pura se tixrinkja. Allura Malta x'se jkun aħna identifikana bħala Maltin.
jekk niġu l-popolazzjoni aktar barranin mill-Maltin. U da mhux qed ngħidu ħafna snin il-bot. 20-25 sena oħra. Ifhem, isa imma dejjem konna mħaltin mixed bag aħna u hekk jisna kif naqbad ngħidlek. Vera. Għax għandek eżempju tal-duna mill-konjomijiet, għandek l-ludi, ġifri da ġej minn ximkien pajis naħa tas-South, tal-East. Għandek kunjomi Cassar, ġifiri Arbi Cassar. Hemm ħafna kunjomijiet li huma kif naqbad ngħidlek, u mbagħad għandek kunjomijiet Taljani. Ħafna mixdu. Jiġifieri minn ximkien daw ġew. Ma naħsibx li hemm il-Malti pur. Jista' jkun f'dak l-aspett għandek raġun vera. Però xorti jibqa' l-fatt li aħna bħala pajjiż, bħala identità Maltija. Il-tradizzjonijiet, l-użanzi, il-valuri Maltin. X'se għamilna Maltin 4 oħra? Minn fejn bdejt ninnota dik il-ħaġa minn meta bdiet tonqos il-ħobza Maltija. Ġifiera x'inti ħobza Maltija kienet tinxtara ħin kollu kuljum. Eżatt. Minnhom il-ġurnata qlibna aktar għal affarijiet brown u affarijiet oħra u da. Ġifieri meta tibda tidħol kultura oħra, ħila li vera rejt hemm ċertu ħobs mhux daqshekk ħelti imma hemmiet. U bat tibda ġor l-affarijiet isma' dak il-brown jiġi xi ħadd jgħidlek barrani dak mhux tajjeb. U bat tibda jisek tidħol fl-affarijiet. Eżatt. Jiġifieri il-fatt li kien hemm jisu dan il-culture shock ngħidu jiena f'qasir żmien, mhux nitkellem politikament ġifieri. Però ovvjament dan seħħ fl-aħħar jisu snin. Minar ma trid inti anka jien kien hemm żmien fejn ngħid stra kif qed tinbidel Malta, fis-sens mhux ħossok isek barrani f'pajjiżek stess, però ġast hemm dak innaqa culture shock għax inti ħrixt hemm aktar barranin mill-Maltin pereżempju. True story. Pereżempju. Issa jiena kif nara li mhux il-barranin narawhom bħala dewwa tagħna, però l-barrani għandu bżonn jintegra aktar biex pereżempju jifhem il-lingwa Maltija. Biex jifhem kif qed tgħid inti affarijiet tradizzjonali u kulturali Maltin. Għax inkella sa nispiċċaw ċertu affarijiet ma' żmien se jinqatgħu. U kif qed ngħidu mhux ħafna żmien il-bot. Jiġifieri aħna qed nikkalkulaw wara bdejt nara studju tal-Bank Ċentrali qabel ġejtaw li sa 2050 il-Maltin puri mill-popolazzjoni ikunu jammontaw il madwar 305,000 bejwet u ieħor. Imma xem għanna rata tal-fertilità hija mhux fertilità, hemm min jażel li ma jkollux tfal il-ġurnata. Jiġifieri u nista' nifhem għax għandek ħafna spejjeż. Illum għastejx inti jaħseb wara titrabbi familja għal bit-tfal u hekk u hemm ħafna spejjeż involuti plus jekk illum in-nies iktar jiffukaw fuq il-karriera u biex igawdu fil-verità. Alla bħalma konna qabel tiżżewweġ u tixxi post u dal-affarijiet kollha. Issa kienet iktar tradizzjonali tiżżewweġ u jkollok it-tfal. Lum il-ġurnata llum kulħadd ħammorru. Vera, u ma tixxi sforza n-nies laqqas ikollhom it-tfal ġifieri. Però naħseb irridu niffukaw kemm isu fuq l-aspett ekonomiku, però anke l-aspett li ssaħħaħ il-familja. Ġvien naħseb wasal iż-żmien issa, fukajna ħafna fuq l-ekonomija. Tajjeb, li l-ekonomija kibret tajjeb, però issa jista' jkun wasal iż-żmien li dak li jkun flok jisna ninċentivawh biex jaħdem biss, ninċentivawh ukoll biex ikabbar aktar il-familja. Dak li huwa Malti. Aħna għandna l-inqas rata ta' twelid fl-Unjoni Ewropea, il-Maltin. Ma nista' nifhem ma xiex ta' xejn jisu in-a-way ħadd ma jrid ikun accountable għall-affarijiet. Vera, però jista' jkun anke għandek koppji li jixtiequ jkollhom it-tfal u ma jfordewx. Dik hija wkoll. X'hemm dik ir-realtà wkoll. Dik ir-realtà wkoll vera. Ġifieri għandek orajt l-aspett ta' barranin li l-ekonomija kibret, hemm immar tajjeb ħafna. Ma nafx hekk kont rajt dak l-istudju tal-plastik li jsibu bil-plastik qed tonqos ir-rata ta' x'ismu ta' testosteron u hekk. Ma nafx hekk rajt ixmir. Fil-plastik flikel u hekk. Ma rajtux. Ma da mill-lider hemm il-plastik flikel u dal-plastik flikel wassal biex ir-rata ta' testosteron fl-irġiel naqset. Ġifieri jekk jien naf
Jekk tieħu sample minn ta' xi ħadd insejt kif kienet Mirko. Tieħu xi sample għandek u nisib il-plastik ġod nies. Għandek microplastics. Microplastics. Fil-ġisem uman. Hemm correlation ma' low testosterone rate. Ma, ġifieri jista' jkun dik ukoll. Jista' jkun ukoll. Għandek ħafna fatturi, ġifieri u kif għadt inti, sirna jisna forsi mhux egoisti, però sirna nippreferu jisa l-ħajja konsumerista u l-ħajja tiegħi bħala persuna forsi li ngawdi aktar il-ħajja tiegħi. Però naħseb irid tkun hemm bilanċ, m'għandux immorru ġifieri minn estrem fejn fil-li konna nagħmlu 8 tfal kull familja. Għalissa wieħed jew xejn, fimni. Ġifieri hemm bżonn mbagħad mill-banda l-oħra li il-barranin jiġu integrati fis-soċjetà Maltija, però nħajru ukoll koppji Maltin biex nżidu aktar ir-rata ta' twelid fost il-Maltin. U tara xi jkun dieħel minn barra wkoll lex. Aħna ma tantx jiġu jibatulok xi nies li ma jkunux stabbli. Hija vera problematika. Ejja. Bad tikkawża min hu untouchable hemm barrani, ġifieri jarrestaw miljun darba u jagħmel li jrid. Daw l-affarijiet l-aspetti vera jridu jikkalkulaw. U tara l-kulturi kemm huma kompatibbli flimkien. Ġifieri aħna nafu li ħafna barranin jiġu Malta jagħmlu żmien qasir, huma fleta li jaħdmu, li jistgħu jaħdmu, però huma ħafna minnhom barra l-Ewropa. Tistanti kultura minn ċertu pajjiżi ngħidu hekk. Timxi tajjeb ma' kultura oħra ferm differenti minnha. Hemmhekk irridu nistaqsu ftit ukoll. Ġifieri. Din nistgħu niġbek naqfuha. Meta jkunu estremisti fuq ir-reliġjon minn tix taħdem. Ġifieri ħajkun hemm minn toppi u ħajkunu jridu jirregolizzaw l-affarijiet kif kienu f'pajjiżhom. Imma mbagħad għandek dawk li jkunu open-minded, ġifieri it's a mixed bag fuq għal-ħaġa. Kif qed tgħid inti jekk eżempju ikun hemm minnu Musulman u minnu Kattoliku, illum il-ġurnata jisa iktar għarrajt il-ħaġa x'qabelhom żmien u x'dukik. Fimt? L-istess fuq in-naħa l-oħra ta' ġifieri. Imma llum il-ġurnata jisnet nara l-affarijiet li huma għarrajt bħala reliġjon. Iktar hemm il-problema mbagħad ta' kultura ta' kif pereżempju jien naf tagħmel l-affarijiet meta inti għax da inti għandek ġo pajjiż ġo l-Indja ukoll għandek kulturi differenti ġo l-Indja. Ma nafx kemm il-lingwa hemm, xi mija u xi ħaġa differenti ġo l-Indja biss. Għaw dialetti. Jien naħdem ma' Indjan u dal-Indjan li tqabdu jagħmel minn. U mbagħad kollok Indjan ieħor u joqgħod jimxilek bir-riga eżatt, fimt kollu jrid ikollu xi jgħid, u mbagħad jiġi ħoħ l-istess biċċa xogħol jaħdem ġifieri daw kulturi differenti. Ġo pajjiż, ġo l-istess pajjiż. U mbagħad tibda titkellem jgħidlek dak mis-sawt jien min-nord, fimt? Ġifieri hemm differenza. Eżatt. Għalhekk tintegrom tajjeb, ġifieri jien naħseb għandek ħafna barranin jagħmlu pereżempju xogħlijiet importanti ħafna. Pereżempju nurses, carers. Carers, mela mhux hekk wara l-iskemila wara jiġbor iż-żibel. Li huma xogħlijiet vera importanti u l-Malti ma jridx jagħmilhom, ikunu onesti. Le, ma jridx imisshom il-Malti dak. Ma kieku ċertu xogħlijiet nintegrawhom aktar il-barranin, speċjalment fejn għandhom kuntatt man-nies, fejn hemm dak il-carers, in-nurses, dwar tal-anzjani. Eżempju, setejn ħafna. Jibatolok xi ħadd li jkun xin fil-catering naħdem. Jibatolok xi ħadd li jkun jgħidulok isma' dal-bniedem għamel il-kors tal-food handling u l-affarijiet kollha u mbagħad kif jiġi titqgħod tagħlimhom lu inti dal-affarijiet men. Hemm logħba fiha. Hemm logħba, ġifieri da toqgħod tagħlem. Jew inkella jibgħatulok xi ħadd jgħidulok da xef u jaf x'inhu jagħmel u hekk. U mbagħad jiġi u jkun jaf kif jaqbad iħawat l-ġina. Qed tifhem x'inhielek ġifieri daw jew jixxu l-affarijiet pereżempju iċ-ċertifikati li huma xef jew hekk. U kif jiġu Malta ma jkunu jafu fucking xejn. Hemm aspetti, fimt din logħba hemm ħafna bil-Malti ħaxi fiha. Titqgħod tara l-affarijiet tanalizzhom. Mbagħad għandek dawk li jiġu dak nitkellmu fuq setturi tal-catering. Mbagħad għandek dawk li jiġu tal-gaming, dawk tal-gaming orajt. M'għandekx problemi għax ikunu jafu x'inhu ma jagħmlu. Imma fis-settur tal-catering u ma nafx tal-ġebel jekux l-istess ikollhom dal-problemi għax il-ġebla differenti minn hemm malaw.
Għawek terfa briksa jew kantu. Hemmek jarfaw briksa daqsek jew time biss. Ġiveri, hemm ħafna aspetti differenti. Eżatt. U tuqgħod attentu ukoll għax jekk sa nibqgħu dipendenti wisq fuq il-barranin meta nġu għax-xogħol, pereżempju, apparti kwistjoni ta' kultura u identità, però jekk nafu daw jagħmlu perjodu qasir ta' żmien u jerġgħu jitilqu u aħna niddependu fuqhom. Ja forsi jasal żmien fejn il-barranin jonqsu ħabba li jkun hemm riċessjoni. Allura m'għandekx imbagħad workforce ta' ħaddiema Maltin. Fil-verità. Sejqa kollox fuq. Deħlin f'reċessjoni, n-nies mhux qed jindunaw hemm barra, jien noqgħod impress li dilettant tal-karozzi, ġieli noqgħod nidħol nara l-karozzi barra minn Malta biex nara kemm din prezzijiet u affarijiet oħrek. Ma kontx issib eskort mal-kwan inqas minn 20,000 sterlina. Idħol it-tawwar 14, 17, ġifieri daw il-prezzijiet niżlin. Meta jabdu niżlin il-prezzijiet tal-karozzi jgħid li hemm travel, ġifieri mhux qed nitkellmu karozzi ta' kuljum, karozzi li jkunu naqra hekk, sportivi u hekk. Meta tibda tara dawk niżlin jgħid mela fucking travel ġej. Eżatt. U tkun preparat għaliha. Ġifieri għaliex kif qed ngħidu, peress li għandek din id-dipendenza kbira fuq daqstant numru ta' ħaddiema barranin, fil-futur inti jisek qatt ma tista' tipprevjeni x'sta jiġri kif tgħid inti jekk jkun hemm problemi ekonomiċi pereżempju. Ħalli kemm ġejja problemi ekonomiċi. Ma nafx jekk rajx li qed jgħidaw biex irregolizzaw il-karti tal-identità. Mela dik ifisser li jisma' l-elezzjoni naqa' fil-viċin, meta jaqbdu jagħmlu hekk, meta jibdew jiġbru l-ID cards u jirranġaw l-ID cards. Ta' nisma' l-elezzjoni fil-viċin, għax ġej l-elezzjoni fil-viċin. U qed nara daw il-prezzijiet tal-karozzi niżlin u hekk, qed mela jista' jkun li ġejja xi riċessjoni, allura biex jilħaq jieħu vantaġġ il-Labor ħajjoħroġ jagħmel l-elezzjoni. Fimt? Hemm ħafna ħsibiet li jkolli fuq hekk, fimt? Għax tibda tikkalkula l-affarijiet kif ħajkunu l-qoddim, jekk hux ħajkun qiegħed tajjeb bħala tkun tista' żżid il-pagi u hekk il-lavranti. Ma tistax jekk ma tollix il-ħobża, u jekk deħlin f'riċessjoni kif ħatolli l-ħobża. Eżatt. U hemm ħafna affarijiet anke nitkellmu ħafna pereżempju fuq it-turiżmu. it-turist meta jiġi Malta li jrid xi ħaġa autentika Maltija. Imma it-turist fejn baqalu jmur. Kollu kien concrete jungle. Ma naħsibx għandna nkunu daqshekk negattivi li qashom bad. Għataw partijiet sbieħ f'Malta. Għataw partijiet sbieħ imma tnoħduhom kollha. Irdu nqogħdu attenti li jekk tmur il-bajja titħallas id-dekċer. Għax il-bajja saret ta' dak li għandu d-dekċers. Hemm ħafna xi minn. Jiġifieri irdu qogħdu attenti li ma jiġix kollox jisu kummerċjalizzat sa dik il-problema. Għandek it-turist li ħajonfoq, u għandek it-turist li juqammil. It-turist li juqammil mhux ħajmur ħarraslek dekċer ġieħlost jaqskoka ma jxilek. Fim ċirrit ngħidlek, bad għandek it-turist li għarajtu. Naħseb vera li għattejt, imma qabel ma tilqu għallek l-argument irridu naraw li it-turist meta jiġi se esperjenza vera l-esperjenza autentika Maltija. Jekk turist sa jiġi minn pajjiż barra minn xtutna u jisib jilqgħu Filippin. Mar il-lukanda sab Serb. Mar f'restorant il-waiter kien Taljan. Jgħidlek il-Maltin fejn qegħdin. X'hemm Malti? Fis-sens. True story. Ġifieri ħaġa oħra li tqajt ma' x'ismu ma' barrani bdejna nitkellmu għalli Malta għalli zaħira da' snara għalli fija da' s-raħal tijaj għalli undum iktar biex nasal minn posta għal-liħor mill-li f'pajiz aħbar ħastja ħabba l-ammont ta' traffic. Ta' traffic, bil-fors, traffiku, ovvjament, zidet il-popolazzjoni għaj zidet il-traffiku. Pero l-istess jien naħseb, u din kritika l-politiċi, ġej minn li ma sfera ġejjin ġviri, li kultant maħnix kapaċi jizna nieħdu deċiżjoni li qorsu n-nies. Mela, nafu li għanna problema ta' traffiku. Prova nstiga kultura li dak li jkun mux kompli tħajru juża l-karozza, pero juża mezzi alternativi. Billi sangwessa unkomplu t-toroq, il-problema qed issolvi għandi short term. Aħjar tħaresna fil-futur tgħid ejn nipprova pereżempju l-parking f'ċertu postijiet nagħmlu bil-flus għal dak li jkun inħajru juża tal-linja. Kieku hawn is-subway narmi għall-karozza jien. Kieku hawn subway hawn Malta. Narmi għal-hemm il-karozza. Bis-subway ta' Salmalaj kollhom kien. Issa s-subway sa' kemm sassir ovvjament sa' tuħu snin, ġifieri xi ħaġa aktar in the short term. Mhux hekk. Ġifieri biex tindirizza. Però mbagħad meta forsi l-politiċi jiġu biex jieħdu ċertu deċiżjonijiet li jafu jqorsu n-nies, joqogħdu pass lura. Id-dum hawnhekk biex issir subway
Għawek minn għalek minn issejjer żball xi inġenju wieħed bissaw li għamel it-tunnels, jekk minn issejjer żball, ma nafx ikkorreġuni, imma minn għalija xi inġenju wieħed bissaw jagħmel it-tunnels hawnhekk. Minn issejjer żball, ikkorreġuni tal-aħwa. Għax kont tkellimt ma' bniedem li kien juża dal-apparat u kien sab xi affarijiet taħt l-art, ġifieri. Ejju baqgħu għaddejjin ukoll. Same shit. Xi affarijiet arkeoloġiċi ta' ġifieri. Xkont sanilek kif? Din ta' traffic li għattejti hija realtà. Però naħseb waħda mill-alternattivi għaw speċi idejat li ġuni f'moħħi per eżempju barra minn Malta, ħafna minna insifru. Meta żżur belt jew raħal, tal-li tipparkja f'dak il-belt jew raħal, jekk ma tgħix hemmhekk, titħallas xi ħaġa tal-flus, tal-li tipparkja hemmhekk. Jekk din forsi Malta ssir, taftejn biex dak li jkun jgħidlek mela ammur ma nafx, il-birgu, flok imur bil-karozza tiegħi imur b'tal-linja. Jew naqbad pereżempju xi tip ta' taxi, pereżempju. Jew nuża mezz alternattiv. Imma rridu nieħdu id-deċiżjonijiet, ma nistgħux jisna nibqgħu għax jekk naħdu dik id-deċiżjoni se noqros il dak, għan affettwa għal dak, għan nitlef il-voti. I mean, dik li. Tal-linja nifhem għal xi nies ma jirkbu jifhem. Jevitaw, għamma għatnajlek jinki għaw il-subway, zgur għalla narmi għal-emm il-karozza. Imma ta' mort Londra, għalla s-subway minn vera fucking easy biex tużaw, pum, tasal ma' l-ewel, u sam distanza kbira. Tal-linja jena ġilli użajta Malta, unsiba tajba. Ma nsibix tajba. Skont forsi r-rotta, jista' jkun ir-rotta forsi. Jox forsi kun mimlija nis, max. L-ewwel ħaġa għandix għal minuti miexijina. Biex immur fej il-bus stop. Mux tajba. Jisek diġa għandek. Fis-sajf nġi ħara diġa bil-sħana. Mux xwerti tal-ija. Plus sekret namiex 20 minuto ħara fi xemx nistanna. Le. Għalek ma nżaxħiex tal-linja jen. Kun użaqu, mux problema, ma. U bat t-tara anka xolijiet fej taħdem, kem jistaw joffru forsi tip ta' kif taqbad tgħid, għażliet għal dak li jkun biex jiffaċilitawlu din il-bidla fil-kultura. Pereżempju jekk jiena noqgħod ħażabbar u naħdem pereżempju Marsa Skala u niddeċidi mmur bir-rota kultant ix-xogħol. Issa jista' jkun skemm nasal ix-xogħol insir żibel jiena, forsi naħdem f'uffiċċju. Jista' jkun forsi l-employers jipprovdu anke showers għal min forsi juża r-roti. Dak li jkun qed ħajru wkoll fis-sens. Ġifi daw inċentivi jekk, u mill-banda l-oħra disinċentivi fej jkun hemm bżonn, naħseb jistgħu jgħinu biex tinstiga culture change f'din tal-karozza. Shower mhix daqshekk il-problema lek kollhom spazju jew le mhux. Għax indik tittara wkoll. Vera. Kollok spazju għarrajt tista' tagħmilhom shower u hekk. Però da sempliċiment shower qed ngħidu, mhux qed ngħidu xi affarijiet kbar ġifieri. Ġast idea ta' ma kollha affarijiet jgħinu. Le, mumkin per eżempju għara xogħol tkun tittoħra xi tmur x'imkien, kemm ta' ħasel u mix-xogħol titlaq lemmu. Jiġifieri tagħmel sens il-ħaġa. Dak li jkun jagħmel aktar kuraġġ. Ġeneralment eżempju tkun ġo post tal-catering jissibelhom shower. Aħna għandna shower fuq ix-xogħol, ġifieri. Ma jien ma nużaħħiex eżempju mix-xogħol kif nispiċċa kważi fejn id-dar, passejja id-dar. Allora, għax preslina nqassam fil-ħodu, kif nispiċċaw lejħa laxa, pop, ma nizal lejħa l-ormi, għax neġammur ix-xogħol. Xkont sanejlek kif tħalt fl-inspjegabbli jekk fil-programm tal-paranormal u dal-affarijiet kollha, kif tħalt fihom? Le, l-onet jim bħala persuna ma nifhimx, nkun onest miegħek, ġifieri ma nifhimx f'affarijiet li huma paranormali, ġast dejjem kelli l-interess. Kont qed nara dokumentarju fuq stazzjon barrani, kont kellimt il-ħbib tiegħi l-Kurt Poli u l-Jonathan Farrugia biex nagħmlu dan il-programm. Nsellem għalihom minn ukoll. U ħassejna li jisu kien hemm xi ħaġa li din in-nies se tinteresshom. Eventwalment huma għaddejna naħsbu fuq suġġetti. Ġifieri mhux mill-esperjenza tiegħek. Le, jiena kelli esperjenza. Minn dokumentarju ġifieri. Minn dokumentarju. Kelli esperjenza nista' naqsam miegħek hemm daqsxejn paranormali, niftakar jisu 22 sen ilu, 23 sen ilu. Kont mur norqod tant nanti jiena, qed toqgħod l-estate ħażabbar.
u kellha dar mdaqsa, ġifieri dar fuq isfel. L-estate ħażabbar għalina. Kellha dar pjuttost ġifieri mdaqsa, dar fuq isfel, u niftakar il-kamra tas-sodda tagħha kienet ħdej tiegħi, ġifieri kelli kamra lija u kamra liha. U ġurnata tipika sajfija, kont rieqet jiena fil-kamra tas-sodda, kienu jisuhom l-11 nofs, u konċert 100% nanti kienet ukoll fil-kamra tagħha qabli diġà rieqda. U ma daqgħu l-moment għajjem il-ħoss jisu ta' borom jiċċaqalqu, jisom nies qed jitkellmu mill-kuċina bil-lejl. Issa jiena għalkemm inħobb ħafna dawn l-affarijiet, ġifieri nħobb nibża. Borom friket u hekk. Fis-sens jisu kommozzjoni. Storbju stramp li għajjimni mill-irqat jena u bżajt ħafna. Kienet għandi xi. Ma smajtx xi screeching noise ukoll, bħal pereżempju taqbad idejk fuq il-poġġa ma not żersqu. Le, ġast kommozzjoni, borom jiċċaqal u konċert li fil-ċina m'hemm ħadd però. U dak il-ħin bżajt jistinqum niċċekkja, ninżel isfel, sirt tarqan xraba u bqajt fis-sodda. Ġifieri. U għad nisallum, għaddew daw snin kollha, ġifieri madwar 20 sena li mnejta ma dakx seta kien. Diġra darba. Ma saqsejtix innantek? Le. Ma saqsejtek għamiċ bil-lej? Konċerti nanti għanejtek hija fil-kamra tas-solda. Il-bib kien magħluq, ġifieri konċert li mhux nanti. Għaste? Għaxi dija komin ta' borom iċċeċku u għaxi da' hemm key points li nimxi fuqhom, fim guidelines jisom. Il-fenomenu dejjem jisu jirrepeti ċertu affarijiet li n-nies ġeneralment rajt fantasma u għaxek u x'da. Ma taħdimx hekk is-sistema. Is-sistema taħdem mod differenti. Jew ħosta boċċi. Ma xi qatt ma jidniex ngħidha, ħosta boċċi hawn. Minn dawn il-boċċi li konna nagħbu bihom. Jew għandek il-ħoss tal-ketleri u borom u affarijiet. Jew nkella dwar. Hemm dawk it-tlieta kif jibda l-fenomenu. Ġifieri, ma nafx kif qatt ma saqsejta, stjanna, intek interessanti di. Le qatt ma saqsejta, to be honest, qatt ma saqsejta. Forsi esperjenza ta' xi darb'oħra. Vera. Però tibqa' misteru. U bżajt ħafna dak iż-żmien. Jiena kif għatlek, ġifieri nħobb dawn l-affarijiet inħobbu ħafna. Kemm damet iċċekkċiku hekk? Damet, niftakar għax damet 20 minuta. Ġifieri kienet għalhekk mbagħad spiċċajt arqan xraba jiena u bżajt għax dak li bdejt nibża jisu. Ġifieri iktar il-ħna bdejt isma'. Kommozzjoni, mhux il-ħnassaġġ, borom jisu ħafna ċekċik. ċekċik imma jinstama' ċar. Ġifieri ċar sew u kont ċerti ġej mill-kċina. Same thing, ostjo. Ġifieri interessanti di. Għandna esperjenza oħra di. U għandi oħra ġejja, l-istess bħala. Strina. Għaxe, da vera kif naqbad nilek, taqbad taqra l-kodba u hekk, u mbagħad taqra ktib partikolari u jibda jgħidlek isma' uħsib dawn u dawn. Iva. Fimt, ġifieri bħal pereżempju ir-raġel ix-xieħ tal-ixkwara kemm għandna Mirko. Miżibilju minnhom daw. Waħda farmhouse li ġi Fabio uħuħ l-istess post ġifieri fej marru Fabio uħuħ. Hemm esperjenzi ġifieri li jkunu l-istess, allura jisek tagħmel correlation ma' xulxin. Eżatt. Mbagħad ġifieri mhux mela, mbagħad komplejt minn fuq wara dak il-dokumentarju ġifieri. Iva, u bat diskutejni ovvjament bejnietna, rajna x'suġġetti nistgħu nagħmlu, kien hemm suġġetti adattati, bħal ħeddiela pereżempju, li inti anka naħseb ġieli ddiskutejt. Il-ħeddiela jista' jkun ħafna fatturi differenti. Interessanti ħafna dik ukoll, ġifieri tibda tisma' stejjer ta' nies, għax trid naqma' nies ukoll esperjenza. Jinġrat li ma naf minn xiex mill-gallbladder. Strina. Ġifieri hemm ħafna li jkollhom sleep paralysis. Tittoqa tara naqra. Però dal-aħħar dal-aħħar jisu xar u nofs, 3 minn nies l-istess esperjenza ġifieri u għalu l-istess ħaġa bħal sleep paralysis u jaraw figura u l-figura tkellimhom b'lingwa differenti ġifieri 3 l-istess u nixtieq nġibhom 3 l-huma.
Jekk jiġu, ovvjament. L-esperienza interessanti, niftakar kont qed nitkellem ma' persuna partikolari tal-biża. Għax inti li tkun riqet u f'daqqa waħda tħossil xi ħadd jafaslek onok u ma stax tresqu fis-sens kif trakkontali taqta' nifsek fis-sens tgħixha reali ħafna il-biċċa, ġifieri jien qatt ma ddejt minnha nkun onest u nispera falla ma ddejx minnha. Imma min għadda minnha u tkellimt miegħu kien hemm min kienet traumatika lih. Quite common ta'. Ja quite common. Ġratlek Mirko wkoll. Sleep paralysis. Mhux qawwi imma. Ġifieri quite common. Għalħin qasir ħafna. L-arek tun għal-ħin twil. Ġifieri Mirko jgħid forsi kienet għal-ħin qasir tiegħu ma ta' min kienet għal-ħin twil. Ma tkunx tista' tiċċaqla Ġifieri diffiċli, ja. Umbat ġifieri battistiden il-mistiedna għajk. Umbat rajna ftit xtib ta' suġġetti sa nagħmlu u tipprova ssib mistiedna adattati. Kif kont qed ngħidlek wara jisu 39 programm, ħassejna li jew ridna inkomplu però nirrepetu ċertu suġġetti li fl-opinjoni tagħna ma ħassejniex li nagħmlu għal dik lejn dik in-naħa. Jew kellha tipprova tafas aktar fuq suġġetti li huma aktar relatati ma' barra minn xtutna, pereżempju taqbad pereżempju fuq post, tiġini f'moħħi f'post fejn foresta u jsiru ħafna suwiċidi. Tal-Ġapan? Eżatt, barra minn xtutna. Għaliex f'dal-post jsiru ħafna suwiċidi. Interessanti, però il-messaġġi biex jitkellem fuq. Ostja immi morru men, ġo kollha ġo l-istess post. Jew il-Loch Ness Monster. Amma dak il taf xini dijaw li jkun hemm fil-bir li. Ma xorta jisu jkun hemm dik il-ċertu kurzita vera forsi taf tkun leġenda u anke nies itawluha. Narma trid xort għal ċertu interess. San George qatel id-dragun, San George mhux kukkudril qatel letteralment. Ġifieri u dik kienet basically konna nagħtu ċans anke nies jiġu u min irid jitkellem għax nara importanti ġifieri li speċi apparti kun hemm jisu l-espert il-main person li jitkellem kun hemm anke nies oħra. Fil-paranormal ma jistax ikun hemm esperti, u ħadd ma jaf xejn, min jgħidlek isma' fil-paranormal jien naf kollox, impossibbli li tista' tassumi u forsi tibda tgħid bħalmetlek taqqat ċertu affarijiet tgħid tara daw jagħmlu sens. Però jkun hawn minnu pereżempju inti bħal Kita l-lul tirċerkaw ħafna, allura għandkom ċertu għarfien. Kollu nisimgħu jien hawn Kita. Ġifieri dik tagħmel differenza. Jien fuq ix-xogħol jekk nagħmel 10 sigħat xogħol jew 11 sigħa xogħol, 11 sigħa bil-headphones f'idnejja ġifieri nisma'. U titgħallem allura nar ma trid orrejt forsi mhux espert, però persuna li tirċerka ħafna fuq suġġett. Bil-fors. U għalhekk intom tkomplu għaddejn ċertu suġġetti bħal tal-UFOs u hekk għax dejjem jiskom. Imma aħna nippruvaw titgħallmu affarijiet ġodda. Nippruvaw nġibu xi ħaġa qed inneħħu l-bullshit ħa. Qed nippruvaw nneħħi l-bullshit minn ħaġa. Imma nies ma jifhmux jgħidulok għax ir-ruħ jeżisti, daw il-fantasmi jeżistu, ma fejn taf li hu fantasma. Jista' jkun xi ħaġa ma nafx jekk rajtix Mirko hemm, jekk tista' sibili. Li l-post jibqa' jagħmel resonance. Nsejt fejn kienet. Jista' jkun pereżempju l-post jibqa' jagħmel resonance għalhekk jidhru l-affarijiet. Min jaf. Da bħal meta jkollok radio waves jibqgħu fl-arja, fl-atmosfera. Ġifieri hemm ħafna affarijiet li ma nafux bihom. Hemm ħafna affarijiet li huma debunked diġà bħal metlek. Impossibbli taqbad ruħ. Kull ma għandna video wieħed ta' xi ħaġa vera paranormali, pija. U kull ma tara d-daħla sewda u tara d-dur. Xi ħaġa d-dur, jisuha jinfetaħ xi portal. Dak biss għandna video ta' paranormali, ġifieri jekk jgħidulek hemm barrax hemm video ta' fantasma u hekk. Ġeneralment ikun jew xi insett, jew xi dust particle, jew xi ħaġa oħra. Li tiskanta mbagħad kif ċertu affarijiet qatt ma jħorġu fil-medja jew mill-awtoritajiet. Għaliex il-misinformation u kemm maħniex informati x'inhu jiġri fis-Senat Amerikan kif is-CIA diġà ammettew li l-UFOs u l-alieni jeżistu, kif qed tgħid inti. Dik kif tolqot in-nies soċjalment. Għax dik ukoll immaġina inti.
jiġi għada il-President Amerikan jgħidilek għandna 14 minn daw il-UFOs, għandna 50 alien friża ġol friża f'Peterson naw, Fort Peterson, kif ħajaħdu għan-nies? Għala mhux qegħdin waħedna, mela x'ħajġri reliġjonijiet. X'ħajġri? Ħajkollok ġen tal-ostja. U taqlib tas-soċjetà taħt fuq, ġifieri għax. Ħajkun hemm ma jemminx xorta? Bla dubju, ħajbqa' jkun hemm minnu xettiku u se jkun hemm min jgħid li forsi minn qed joħroġ mill-aħbar huwa miġnun. Però jekk imbagħad jurik il-fatti da kif huma. Kif ħadd intlaqat taħseb inti? Jien naħseb kif qed tgħid inti jkun hemm min huwa xettiku ħafna u jibqa' jiġħad li dan minnu. Però se jkun hemm min. Ma pereżempju bħal Malti li hu Kristjan u hekk, taħseb kif ħajħodha minn li jemmen fil-Kristjaneżmu. Naħseb ħadd tkun naqta. Kif qed ngħidu, ġifieri mhux faċli biex twieġeb għadi, ma jien naħseb jkun hemm mixed emotions fiha l-biċċa, ġifieri naħseb xi kwistjoni ta' reliġjon, però iktar hija kwistjoni li jekk wieħed jemminx fil-paranormal u f'dawn l-affarijiet ta' UFOs għax tista' xorta forsi tibqa' temmen inti bħala fil-Kristjaneżmu kien l-Kristjaneżmu u tkun temmen f'dawn l-affarijiet, fis-sens ma narax li hemm jista' jkun hemm jiena. Jien naħseb li hemm link bejn kollox. Peress li qegħdin ġo l-istess univers, ġo l-istess pool. Naħseb li hemm link bejn kollox. Bħal meta jkollok jiena f'ekosistema li kollox ħareġ minn ġo xulxin. Dik naħseb li tagħmel iktar sens naħseb. Għax jekk inti għandek xi ħaġa ta' dimensjoni oħra, irid ikollok biex tara fuq il-naked eye mhux inti x'ħatara, jew nkella jekk ħatosserva x-shadow tiegħu. Issek kun shadow ikun dawl, da shadow tiegħu li jirrifletti ġifieri dawl. Hemm ħafna teoriji minn. Hemm ħafna teoriji. U l-unika mod ta' kif għandna idea tal-4 dimension bit-teżarek, hux mi? Bit-teżarek għandna idea tal-4 dimension. Bejwet u ieħor, Suġġett komplikat tal-Kristu, għalhekk qed ngħidlek jiġifieri hemm ħafna naqa kif naqbad ngħidlek. Ma tistax tagħmel xi ħaġa definita fuqha. Dawn l-affarijiet jekk tibqa' jisek kif tagħmlu intom tindaga u tfittex fuqhom, isek dejjem tiskopri xi ħaġa ġdida. Jiġifieri jiena mbagħad isek naqblek fis-suġġett, pereżempju, meta tkun żgħir, speċjalment meta tkun żgħir, kont nibża ħafna mid-dlam. U kont dejjem persuna immaġinattiva ħafna. Ma dak l-instinta tal-bniedem. Għax jekk toqgħod tikkalkula qabel ma kellhomx dwar u jkun fid-dlam jew ħajkun hemm xi wolf ħajjeklok, allura. Vera, però. L-instint tal-bniedem dlam ma tafx hemm. Eżatt, hemm dak l-immaġinazzjoni tiġri bik, speċjalment jekk jkun hemm mirja, meta kien ikun hemm meta tkun żgħir mera fid-dlam, kont tistra niprofa ma ħares liha, ġejjem nibża li sa nara wiċċ ħares lura lejja, ġifieri. Ovvjament tkun għandek żgħir, però tiskanta kemm tkun taffetwak meta tkun. Jkun hemm min jikkondizzjona ruħu għal ħafna. Anke tisma' ħoss la mara tfaqqak. Ejja. U mbagħad daw id-djar, mitluqa li jkun ilhom snin twal. Ishom abbandunati, tibda tisma' kultant stejjer fuqhom. Il-pajpijiet tal-ilma. X'għandek għal-futur kif? Għal-futur bħala television m'għandi xejn pjanat. Ngħidlek il-verità. Applikajna l-programm l-istess team tal-programm inspjegabbli, però din id-darba ma ġiex aċċettat mill-istazzjon mit-TVM. Se jkoll il-programm fuq ir-radio. Ġifieri fuq l-RTK 103. Se jkun program fuq il-rivista Satar, is-Satar żgur naħseb inti. Niftakru żgur. Ila snin twal ukoll toħroġ jekk mhux żball. Ila toħroġ minn 1971, ġifieri ara naqa'. U dan il-magazine, insomma din il-Fondazzjoni Satar. Niftakar kien hemm ċajt u quiz fuqhom dawk. Iva. Kien ikunu tajbin għal dak iż-żmien. Ħafna. U posters ta' nies popolari u hekk. Basically hemm dil-Fondazzjoni Satar taqa' taħt il-Malta Union of Teachers u tal-programm allura se nkun qed nikkoordinaħ magħhom ħajkun fuq RTK 103. Basically jkun darba f'ġimgħa
U l-idea hi li inti twassal tarif u informazzjoni relatat mas-satar, u anka mas-satarin, hemm is-satarin ukoll. Huwa simili ħafna maktar aż-żar tas-satar. U anka nistidnu studenti, ġifier studenti żgħar biex jiġu anka jitkellmu fil-programm. Interessanti. Tihom anka l-opportunità tfal l-istudenti li jitkellmu jgħixu sabiħa. Anki tara minn l-aspett tagħhom u hekk. Ifhem it-tifla tiegħi. Kemm għandha żmien? 11. Tkun tajjeb għall-programm. Qas ngħidilha xejn, jiġifieri, qas nipprova ninfluwenza f'xejn, jiġifieri waslet tal-konklużjonijiet waħedha fuq ċertu affarijiet. Jiġifieri interessanti tieħu l-aspett tagħhom it-tfal u tkun taf kif jaraw illum il-ġurnata tfal tal-lum l-affarijiet. U kif qed tgħid inti titgħallem ħafna minn għandhom, ġifieri tiskanta. L-affarijiet li ħorġu bihom jinsegwejt ġifier programmi oħra dan ilu jsir dal-programm. U tiskanta kemm joħorġu b'affarijiet istra li qas jgħaddulek minn moħħok. Ġifieri age is just a number kif jgħidu. It-tfal tal-lum vera kien intelligenti ta' ma tittihom għalkemm qed jitażnu wkoll bħal pereżempju t-tifla tiegħi bil-calculator u hekk. Iva. Jana dan hawn. Għax pija kif naqbad ngħidlek. Teknoloġija tajba, ma jisek fl-istess ħin qed tażżen in-nies ukoll. Qabel ma kienx ChatGPT, meta konna l-iskola. Illum naħseb jiktbulok xi ħaġa, tkun teacher naħseb ma nafx jekk jindunaw tgħidni. Hemm affarijiet li sa tinduna ta'. Meta jiktbu xi. Online ukoll tista' Astja? tiċċekkja t-tekst hekk wiex AI jew le. Tajb no. Mela kif? Grazzi tal-li ġejt sieħbi. Grazzi lilek. Interessanti. Thank you ħafna. Grazzi u auguri. Nintaqgħu iktar qudiem. Iva, fil-qalb kollha. Thank you Grazzi. ħafna.